Minkejja li fl-aħħar 24 siegħa kienu kkonfermati 3 każijiet ġodda ta' coronavirus f'Malta, il-każi attivi komplew jonqsu wara li kien hemm 7 persuni oħra li rkupraw minn din l-imxija. B'hekk it-total ta' każijiet attivi issa niżel għal 33. It-3 każijiet ġodda li ħarġu bejn il-ħamis u l-ġimgħa kienu fost 977 test, ammont ta' testijiet li huwa anqas minn dawk li konna imdorrijin naraw. Il-każijiet pożittivi li kellna fl-aħħar 13 il-ġimgħa huma ta' 625 fil-waqt li n-numru ta' każijiet infejqa huwa ta' 583. U fil-waqt li pajjiżna għaddej minn dan il-perjodu transitorju xorta għatem ċertu attività kummerċjali, madankollu kien hemm numru ta' stabilimenti u negozji li l-ġimgħa ma fetħux. Kien hemm gyms pereżempju li l-ġimgħa baqgħu magħluqa għaliex il-linji gwida ħarġu tard min-naħa tal-gvern, dan affettwa wkoll ċentri tal-fitness u studios ta' sfin. Il-massimu ta' persuni li jistgħu ikunu fil-ġim huwa ta' 75, trid tinżamm id-distanza ta' 3 metri u l-klijenti intalbu li jġibu huma x-xugamani tagħhom. Ġie mitlub ukoll biex fir-reception jitneħħew iċ-charging bays kif ukoll il-magazines. Waqt l-eżerċizzju huwa permissibbli li wieħed ma jilbiss il-maskli. Fil-linji gwida l-klijenti ġew imħeġġa biex ma jużawx ix-showers u l-kmamar tat-tibdil u l-operaturi tal-gyms ingħataw l-ordni li tisinfettaw il-fitting rooms minn tal-anqas kull siegħa. L-istess inċertezza tinħassu wkoll fost is-sidien tal-barijiet fejn l-ebda linji gwida ma ġiet ippubblikata preferenza speċifika għal bars. Bis-sidien kienu kostretti jużaw il-linji gwida tar-ristoranti. Mill-ġimgħa kellhom jislu wkoll lura għax-xogħol il-ħaddiema li kienu jaħdmu bit-teleworking għaliex kienu jaqgħu fil-lista tal-vulnerabbli. Madankollu kienu bosta dawk li taw il-permess l-impjegati tagħhom jirritornaw għax-xogħol mill-ġimgħa d-dieħla. Wieħed irid ifakkar li issa se jiġu fit-tmiemhom l-4 benefiċċji soċjali li kienu varati mill-gvern brabta mal-imxija tal-coronavirus.